Tajjeb, l-għunet bonġu lil kulħadd u nittama li tinsabu tajbin. Nixtieq nirringrazzjakom ħafna ta' xi reactions li b'xi mod jew ieħor irċevejt dwar l-ewwel lezzjoni tagħna. Naħseb illi b'dan il-mod ħankunu qegħdin nimxu l quddiem. U allura anke wkoll illum li sejrin nagħmlu se nkomplu ftit dwar is-suġġett fejn ħalejna l-aħħar darba bħalma nagħmlu s-soltu nirrevedu ftit dak li semmejna u nkomplu mmexxu daqsxejn fuq dan is-suġġett. Forsi xi ftit affarijiet żgħar. L-ewwel nett dawk minnkom illi bagħtu xi risposti permezz tal-Google Form kelli ċans li narahom, issa se nkun qed nikkorreġġihom u anke wkoll nagħti l-marki fuqhom. Allura tiġi t-tieni ħaġa. Hemm xi wħud illi forsi mill-grupp għadhom ma għamlux din il-biċċa xogħol, forsi ma rawx għadhom il-lezzjoni jew inkella ma għamlux il-biċċa xogħol. Hekk nitlobhom li din hija xi ħaġa li għandhom jagħmluha huma wkoll. U allura tajjeb illi intom ukoll tfakru ftit lil xulxejn illi minn kultant żmien se nkunu qegħdin nitellgħu daw il-lezzjonijiet li wieħed m'għandux anke wkoll jitlifhom. Għal min għandi xi ftit kumment ukoll bħalissa għandi veru l-ġirien tiegħi u ma ġirien mhumiex sindikaj, jiġifieri mhux bħassu lejdi li nżammit jinqgħod ntawwal lejn il-ġar għax toqgħod tgħidli xi ħaġa. Il-ġirien tiegħi huma ġirien tal-ġen imma xorta waħda minn hawnhekk huma ma jarawniex. Imma ħalli naraw ftit żgħira fejn għandna electric charge. Tajjeb l-aħħar darba jekk tiftakru ftit, konna bdejna nitkellmu dwar din iċ-charge li nsibu ġo materjal bħal huma perspex u polythene u jekk tiftakru konna semmejna li wieħed minn dawk il-persuni li tant ħadem fuq dan it-tip ta' suġġett huwa dan Charles de Coulomb li konna għedna wkoll li il-unit ta' charge meta jiena ħankunu niddiskrivu electron jew protons charge għandha se nagħtu numru u nużaw il-kunjom ta' Coulomb bħala unit ta' charge. U jekk tiftakru konna għedna li fost l-oħrajn dan studja fuq jisom żewġ materjali huma żewġ tipi ta' plastics. L-ewwel wieħed għedna li huwa il-perspex, semmejna anke wkoll fejn jintuża, u għedna li dan il-perspex għandu tendenza illi meta jiena inħokk dan il-perspex b'xi ċarruta jew nkella b'xi biċċa xagħar jew suf, dan it-tip ta' materjal jibda jitlef l-electrons minnu. Mela jiena jkolli parti mill-electrons fil-perspex illi jibdew imorru fiċ-ċarruta. Minħabba f'hekk konna ngħidu that perspex becomes positively charged. Għaliex? Għaliex jiena spiċċajt biktar protons, biktar positive charge milli negative charge ġol materjal tiegħi. U biex niftakruhom sew konna għedna perspex tispiċċa X forma ta' salib, positive is-simbolu fil-qasir huwa wkoll forma ta' salib. Tajjeb illi nżommu f'moħħna li mhux jakkwista protons, mhux għalhekk jiġu positive charge, imma xu jitlef l-electrons u din għamilni highlight importanti l-aħħar darba li l-electrons huma dawk li jimxu minn oġġett għal ieħor. Qisu bil-kontra tiegħu jew l-oppost tiegħu hemm il-materjal li ngħidulu polythene. Dan il-materjal ukoll jiġrilu xi ħaġa when it is being grabbed by a piece of cloth, hair or cotton. Li jiġri imma differenti mill-perspex dan it-tip ta' materjal meta nħokku biċċa ċarruta jakkwista l-electrons. Mela aktar milli jitlifhom bħalma mill-perspex jakkwisthom u allura x'jakkwisthom għandu iktar negative charge. L-istess mhuwiex negative charge għax tilef il-protons u allura għandu iktar electrons, le. L-electrons huma free li jiċċaqalqu, allura bekk hu jakkwistahom. Biex niftakru ftit, polythene konna li tispiċċa Ne, negative tibda biż-żewġ itri Ne wkoll, allura nistgħu niftakruhom dawk il-mod. Wieħed minnkom waqt li kien qed jagħmel il-Google Form ħalla daqsxejn reaction u mistoqsija li tgħid imma meta nitkellmu fuq daw il-materjali kollha jista' jkun li jkolli oġġett jew etem li titlef l-electrons kollha. U konna li fit-teorija hija xi ħaġa li din tista' tiġri tantu hekk illi meta tiġri meta titlef l-electrons kollha
jinħoloq state of matter li s'issa qatt ma tkellimna dwaru. Dal-state of matter huwa r-raba wieħed issejjaħ plasma. Aħna ġieli tkellimna fuq solids, liquids u gases. Jekk għal ħanerġgħu nsemmuhom dak fis-suġġett li se nitkellmu dwaru fuq heat. Imma mbagħad hemm ir-raba wieħed li huwa wieħed li għadna nistudjaw ftit fuq li huwa differenti mit-tlieta l-oħrajn li huwa plasma li prattikament dan it-tip ta' fourth state of matter lek naqgħad diffiċli biex nifhmuh. Għaliex huma purament nukleju għalihom u electrons għalihom. Dawk huma jissejjaħ plasma dak it-tip ta' state of matter. Imma l-importanti li nżommu f'moħħna hija din għaliex hija xi ħaġa ma tidħol iktar ġo chemistry il-biċċa li inti minn hemm iktar ma tneħħi electrons se tibda tiġik iktar diffiċli biex tneħħi dak li jkun qed fadal. Jiġifieri biex titneħħa l-aħħar elektron biex niftehmu hija ħafna aktar diffiċli. Imma lanqas hija impossibbli, ġifieri mhix xi ħaġa li din ma tiġrix fil-verità. Allura dik kienet jisu revision ta' dak li semmejna s'issa. Ħalli naraw daqsxejn żgħir issa pass ieħor. Billi jiena jkolli materjali li huwa positive charge jew negative charge b'daqshekk. Jekk tiftakru konna semmejna materjali jissejjaħ ember u dan konna għedna li meta kien jinħak, kien donnu jibda jiġbed biċċiet ta' trab biċċiet tal-karti lejħ. Il-biċċa li anke l-perspex u l-politin din hija xi ħaġa li għaddu minnha huma wkoll. F'liema sens. Li se nkun qed nagħmel, se nkun qed nuża dawn iż-żewġ rods. Issa tajjeb li nagħmilha ċara li dawn huma rods tal-ħadid la huma perspex laqqas huma politin, imma se nużhom biex nibdew nifhmu ftit. Ma ninsewx li kemm perspex u politin huma materjali li huma plastics, huma insulators. Dan huwa ħadid, dawn huma conductors. Imma qegħdin hemmhekk biss biex naraw xejn demonstration nippruvaw nifhmu ftit. Mela jew nimmaġinaw li jien għandi rod ta' perspex. U aħna għedna li meta r-rod tal-perspex jien inħokka li se jiġri huwa hi se tkun positively charged għaliex għax l-electrons minnha ser imorru fuq din iċ-ċarruta. Imma mbagħad nista' nagħmel xi ħaġa oħra x'jiġri jekk jiena naqbad it-tieni rod tiegħi, niċċarġja wkoll. U jiena jkolli two positively charged perspex rods. Jiġifieri din iċċarġjata positive, din iċċarġjata positive ukoll. Xi ħaġa li nnota kulhom kienet din li meta dawn iż-żewġ perspex rod ġew charged u anke wkoll ġew mresqin lejn xulxin. Innota illi bejniethom dawn it-tnejn kien hemm a force of repulsion. Mela jekk jiena din niċċarġja perspex u ndendela, din niċċarġja u nressaq għaliha, daw it-tnejn jibdew jisseparaw minn ma' xulxin. There is a force of repulsion fil-biċċa xogħol. Mela għandi a positive perspex rod brought near another positively charged perspex rod u dawn jisseparaw minn ma' xulxin. They repel each other. Il-forza hija ta' repulsion. L-istess ħaġa kien ġie nnotat meta minflok perspex u perspex ikolli wkoll żewġ materjali li huma tal-istess charge, jiġifieri politin negative u politin negative. Meta daw it-tnejn kienu qegħdin jitresqu lejn xulxin, xorta waħda huma bejniethom kien hemm a force of repulsion, jisom jimbuttaw il-xulxin il-bogħod. Mela dan kulhom beda jinnota li meta jiena jkolli żewġ charges li huma bħal xulxin, dawn jimbuttaw il-xulxin il-bogħod. Allura dan qal nafx nagħmel, inġib waħda positive rod, perspex, negative rod, politin, u nara x'jiġri. Issa mhumiex l-istess, waħda positive u l-oħra negative. Mela s'issa positive u positive they repel each other.
negative u negative they repel each other, u jekk jiena jkolli positive u negative differenti minn xulxin. Dan innota when we have unlike charges, positive u negative, they attracted each other. Iġri daw bdew jersqu lejn xulxin, mela jiena jekk nimmaġina ftit. Kieku din hija politin u din hija perspex, negative charge u positive charge, jekk daw it-tnejn li huma niċċarġjhom billi jiena nħokkhom ma' materjal, minflok dawn jinbuttaw il-xulxin, jersqu anke anzi viċin ta' xulxin u jinġibdu lejn xulxin. U din kienet il-ħaġa illi kien qed jinħoloq anke permezz tal-ember. L-ember kienet tiċċarġa lilha nfisha għax qed tħokk ma' materjal u tiġbed lejha affarijiet li huma żgħar. Allura hawnhekk nixtieqkom li anke fin-notes tagħkom nagħmlu ftit bracket importanti ħafna. Għaliex għandna jisu bħal regola. Din ir-regola tajtek tgħid that like charges they repel each other. Mela jiena positive u positive repulsion. Negative u negative repulsion. Fil-waqt li unlike charges, mela mhumiex bħal xulxin, they attract each other. Mela positive u negative, they attract. Negative u positive, they attract each other. Allura jiena tajjeb illi nżomm ftit f'moħħna dawn iż-żewġ qishom realtajiet. Tajjeb. Mela min minnkom jixtieq forsi jagħmel note, ħanerġa' ndur l-aħħar 3 slides biex dak li jkun jimmarkhom daqsxejn. Kieku jiena nagħmel din il-biċċa xogħol. Nitfa' l-mistoqsija, what happens when two like charges are brought near each other? U nagħmel dan id-diagram żgħir. Nagħmel kaxxa nimmarka bħala perspex rod li hija positive oħra ħdejja u nagħmel żewġ vleġeġ il-kontra ta' xulxin. L-istess ħaġa nirrepetiha u nagħmilha għal meta jien għandi politin rod u politin rod dawn jimbuttaw lil xulxin. Imma mbagħad meta jkunu differenti, positive u negative, they attract each other. Qisu tixbaħ ftit. Nippruvaw nifhmu hekk għalkemm dan is-suġġett ħanitkellmu fuq fil-Form 5 jekk Alla jrid. Meta inti bħal donnu jisek għandek żewġ kalamiti. Meta inti tagħmilhom mod hemm ċertu kalamiti jibdew jinġibdu lejn xulxin u jingħaqdu ma meta ndawwarhom imbagħad dawn jitbedu minn xulxin. Dan kollu mela jinġabar imbagħad taħt din ir-regola, taħt din il-liġi. Like charges repel, unlike charges attract. Issa tajjeb illi din il-liġi nżommuha f'moħħna anke l-lezzjoni li jmiss. Għaliex fil-verità se nkunu qegħdin naraw affarijiet li naraw fil-ħajja ta' kuljum. Illi din hija bżonn juża ħafna. Meta l-positive u n-negative jinġibdu lejn xulxin, jersqu lejn xulxin, fil-waqt li positive u positive jitbedu, negative u negative jitbedu wkoll. Bekk ħanalqu ftit billi anke nurikom daqsxejn ishom xi ftit ta' videos illi huma esperimenti li qed jista' jagħmilhom anke wkoll id-dar marbutin ma' din il-biċċa xogħol. Se taraw persuna illi ser ikollha biċċa pipe tal-plastik, illi din se tħobb dan il-pipe, allura ħatkun qed tiċċarġjah u tibda tressaq lejh titfa' miegħu anke wkoll xi materjal u tibdew taraw ftit ir-reaction li mhijiex xi ħaġa li hija żgħira. Forsi xi ħaġa żgħira illi waqt li din taraw dan il-video tajjeb illi żommu f'moħħkom hija illi ħafna mill-affarijiet illi ħanaraw hemmhekk Malta wis probabbli mhux dejjem jaħdmu. Ir-raġuni mhux aħna speċjali jew ħaġa jew oħra, imma aħna għandna l-umdità. U ma żmien illu ngħidna li l-umdità tagħmel effett daqsxejn fuq charges isu ma jkunux daqshekk b'saħħithom. Infatti iktar ma inti jkun oġġett li tonqos l-umdità jkollok kamra li tkun air conditioned pereżempju, dan it-tip ta' esperimenti li sejrin taraw se jkun jaħdmu iktar. Għal din id-darba min se nkun qed inqedilkom Google Form, jiġifieri wieħed se jkun qed isegwi l-lezzjoni jibni anke wkoll in-noti tiegħu
biex imbagħad jekk Alla jrid id-darba li jmiss fil-lezzjoni li jmiss nagħtikom ftit affarijiet prattiċi ta' meta nużaw daw it-tip ta' charges. Imbagħad inkunu nistgħu nagħtu Google Form biex nagħlqu dan is-suġġett u anke hemm revision worksheet żgħira li nistgħu naħdmu wkoll flimkien. Xi ħaġa lejn għall-grupp tagħna. Tkellim daqsxejn mas-Sur Manġon u s-Sur Kallejja dwar anke wkoll din il-biċċa xogħol tal-online lessons. Hija xi ħaġa li lhom oġbithom u huma jixtiequ wkoll li daw il-lessons jarawhom il-kumplament tal-Form 3 u tal-Form 4. Imma minħabba f'hekk se nkunu qegħdin nagħmlu ħaġa. Ħankunu qegħdin inwaqfu ftit is-suġġett ta' electricity mal-lesson li jmiss għall-grupp tagħna, jiġifieri prattikament se nagħmlu hekk. Se nitkellmu ftit fuq static electricity, inwaqfu hemmhekk, imbagħad ħanibdew suġġett daqsxejn differenti li huwa heat. U dan se nkunu qegħdin nagħmluh il-Form 4 skola. Ħanippruvaw li dan is-suġġett nagħmluh b'dan il-mod, heat. Imbagħad li nidħlu lura, nittamaw dejjem, imbagħad nkunu nistgħu nkomplu electricity per se. Mela, issuħan dan is-suġġett ħanisseparawh ftit. Għaliex dan huwa sub-topic, static electricity, illi jagħmel sens ukoll jekk jingħalaq għalih, għalkemm imbagħad ħajkun qed jgħinna ftit biex nifhmu aħjar electricity, wara ħsejrin nagħmlu heat, ħanagħmluh nippruvaw online lessons mal-Form 4 kollha, jiġifieri anke sħabkom li mhux qiegħdin fil-grupp tagħna tal-physics, imbagħad se nkunu qegħdin nagħmlu electricity jekk Alla jrid jekk ningħaqdu lura wara l-vaganzi tal-għid. Tajjeb illi nagħmel ftit punti żgħar wieħed jenfasi li din mhuwiex żmien ta' vaganzi, verja sfortuna li qegħdin b'dan il-mod imma tajjeb illi nieħdu minnu bħala żmien li wieħed jirrevedi anke wkoll li jsegwi ftit dawn il-lessons. Parir żgħir għaliex nitkellmu qegħdin bejnietna t-teachers ukoll hija li meta jkollok ammont ta' homework ibqa' xorta waħda uża d-diary biex inti tkun tista' tikteb ftit x'inhuma x-xogħol li qed ituk x'għamilt u x'm'għamiltx. U l għandek ħafna ċans f'idejk, għandek iċ-ċans ukoll li dan ix-xogħol taqasmu fi ftit. Apparti minn hekk imbagħad tajjeb illi inti tħeġġeġ ftit il-sħabek u tfakkarhom ftit fuq din il-biċċa xogħol, jiġifieri mhux ħankunu qegħdin nagħmlu xi affarijiet li huma live, imma ħanħallihom hemmhekk biex dak li jkun jista' jerġa' jirreferi għalihom iktar tard jew inkella jarahom fil-kumdità tiegħu. Għalissa mela bonġu lil kulħadd, f'każ li jkun hemm xi mistoqsijiet, tiddejqu xejn li tħallu kummenti f'dan dan il-video jew inkella b'xi mod jew ieħor tgħaddu lill-mistoqsijiet tagħkom. Grazzi ħafna u l-ġurnata tajba.